qed ma Daddy jien dejjem ħanibqa' nħibbek. U dak il-ħin kien il-moment li waqef li persuna tistrieħ li fil-verità kull min qed jagħmel xi ħaġa għax l-uġigħ tiegħu tontu kbir li kull ma jixtieq imħabba. U kieku killa nindunaw aħna min qed ħares u min qed jesperjenza kemm in-nies huma muġwejn kieku nagħmlu differenza kbira. Nixtieq li jkun hemm inqas ġudikamenti għal min qed jagħmel u nippruvaw ngħinuhom mhux intawhom iktar bissjaq. Aħna bħala three girls imbagħad kienna nsibu l-wens f'xulxejn. Jekk ħadd ieħor forsi ta' dik l-età kienu jmorru jsiefru u affarijiet aħna kienna immorru naraw id-Daddy il-mental hospital, ħanaraw id-Daddy, kontenti li ħanaraw u id-Daddy qed jagħmel li hemm bżonn. Jiġifieri huwa importanti li innaqsu din l-istigma li hemm għall-mental hospital li bħal mal-ġisem għandu bżonn l-għajnuna tiegħu. Għaliex dawn in-nies imskin qegħdin ifittxu l-għajnuna u aħna minn fuq ma rridux inħarsu biss il-mental hospital.